Fil-ġimgħat li ġejjin se jissoktaw numru ta' servizzi li l-Fondazzjoni Midlam għad-Dawl diġà tagħti lill-priġunieri u l-familji tagħhom, kif ukoll se jinħolqu servizzi oħrajn ġodda fosthom bit-twaqqif ta' halfway house fil-Birgu. F'din id-dar il-Fondazzjoni se tkun qed tilqa' numru ta' priġunieri fl-aħħar parti tas-sentenza tagħhom sabiex iwettqu programm ta' riabilitazzjoni u formazzjoni qabel jerġgħu jirritornaw fis-soċjetà. Permezz ta' dan il-ftehim se jsir investiment ta' aktar minn €1,000,000 sabiex il-Fondazzjoni tkun tista' tiftaħ din id-dar kif ukoll tkompli tinvesti aktar fir-riabilitazzjoni tal-priġunieri u tgħin lill-familji tagħhom. Id-dar mistennija tiftaħ il-bibien tagħha u tibda topera minn Novembru li ġej. Apparti l-ftuħ tad-dar ġdida se ssir l-estensjoni ta' żewġ servizzi oħra li l-Fondazzjoni diġà tagħti li huma l-programm Logged Out illi jgħin lill-familji tal-priġunieri u kif ukoll il-maniġġjar tad-dar għall-familji fil-Marsa fejn il-priġunieri jkunu jistgħu jiltaqgħu ma' wliedhom barra l-binja tal-ħabs. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Midlam għad-Dawl George Busuttil fisser kif permezz ta' dan l-investiment ġiet ikkonsolidata l-ħidma tal-Fondazzjoni qalb il-priġunieri. B'dan bil-ftehim li għadna kemm iffermajna se nikkonsolidaw il-ħidma ta' Midlam għad-Dawl għat 3 snin li ġejjin. Se nkun nistgħu nkomplu bil-proġetti li għandna li huma sessjonijiet ta' terapija tal-familja għal dawk il-priġunieri familji tagħhom li għandhom xi ħaġa li mhix qed taħdim tajjeb fil-familja. Inkomplu nużaw u nattrezzaw aħjar il-post li għandna fej il-priġunieri ġew jiltaqgħu mat-tfal tagħhom u nlestu nibdew noperaw ir-residenza fil-Birgu li aħna tinsejħu Dar Bla Ħitan.